Jidher li l-Maltin li kellhom titjira mal-Italja wara l-15 ta' Ottubru solvew jew sabu xi alternattiva mal-linja tal-ajru Taljana. Dan kif l-Awtorità Maltija l-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur l-MCCAA ma daħlitilha l-ebda talba l-għajnuna jew informazzjoni mindu l-Italja ħabbret li se tagħlaq darba l-dejjem. Fil-fatt, l-Italja ħasret kull titjira skedata wara l-15 ta' Ottubru li ġej, wara li kienet kostretta tagħlaq frott problemi finanzjarji kbar li ħadu d-daqqa tal-mewt bil-pandemija. Id-Direttura l-Informazzjoni, l-Edukazzjoni u Riċerka fl-Uffiċċju tal-Konsumatur tal-MCCAA, Oded Vella, spjegat ma' dan l-istazzjon li l-fatt li ma sarux talbiet tal-għajnuna ma jfissirx li m'hemmx klijenti milquta jew li kellhom biljetti maqtuwa wara d-data msemmija. Hija spjegat id-drittijiet tal-klijenti f'każijiet bħal dawn. Meta titjira tiġi kkanċellata, il-passiġġier għandhom dritt tal-għażla bejn rifużjoni tal-flus lura tal-biljett li jkunu ħallsu jew nkella vjaġġ alternattiv għad-destinazzjoni tagħhom jew destinazzjoni oħra li jkunu għażlu huma. Jidher ċar li l-linja tal-ajru konċernata offrit din l-għażla lil passiġġiera li kellhom it-titjiriet ibbukjati magħha mill-15 ta' Ottubru il-qudiem li ovvjament ġew ikkanċellati u tagħthom ukoll linji gwida ċari kif għandhom jieħdu dak il-rimedju hekk kif stipulat f'dawn ir-regolamenti. Il-Gvern Taljan ħoloq fond ta' 100 miljun euro biex il-linja tal-ajru trott il-flus li nefqu n-nies biex jirċivu servizz mill-linja tal-ajru. Minkejja dan minn ma jasalx għal-ftehim mal-linja tal-ajru jew ma jafx għandu jagħmel, jista' jagħmel kuntatt mal-Awtorità Maltija biex dan il-proċess ikun iffaċilitat. Jekk għandu xi diffikultà biex jikkomunika mal-linja tal-ajru ġifieri prova jsegwi dawn il-linji gwida li tkun ipprovdit il-linja tal-ajru ma jkunx irnexxielu jikkomunika, jista' dejjem jikkuntattja l-awtorità, jagħtina d-dettalji tal-każ tiegħu aħna min-naħa tagħna nkunu qed nikkomunikaw mal-linja konċernata biex ngħinuh jieħu rimedju skont il-liġijiet konċernati.